Il-Partit Nazzjonalista baqa' favur il-proposta tal-liberalizzazzjoni tas-suq tal-enerġija. Dan der ċar waqt konferenza oħra tal-istess partit li trattat dan l-istess suġġett e kif id-deputat Rajin Kallus fit-tweġibiet li tal dan l-istazzjon baqa' jikkampanja favur din il-proposta. Meta tħabbret din il-proposta, il-gvern is-soltu talaq jiġri jgħid u jivvinta li din il-proposta ser iżżid il-prezzijiet tal-enerġija. Fil-fatt jiġri bil-kontra. Fil-fatt Kallus hekk kif reġaħalu r-portafol tas-settur tal-enerġija wara li ħadulu Marketni Sammut, tenna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jappoġġja din il-miżura. Għalina aħna nappoġġjaw. Dawn id-dikjerazzjonijiet ta' Kallus u l-Partit Nazzjonalista favur il-proposta tal-liberalizzazzjoni tas-suq tal-enerġija qed jibqgħu jippersistu minkejja l-ħemel ta' kritika li kien hemm kontrija, kritika li waslet kemm il-medja indipendenti, opinjonisti politiċi u esperti fis-settur, dan anke fid-dawl ta' bosta sitwazzjonijiet f'pajjiżi oħrajn fejn dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista il-prezzijiet tal-enerġija spiċċaw għolew. Fatt li anke l-medja indipendenti ikkwotat dan fir-rapport tagħha b'reazzjoni għal din il-proposta hekk kif spjegat li din il-proposta diġà waslet għal żidiet qawwija fil-prezzijiet tad-dawl f'pajjiżi fl-Ewropa, inkluż fir-Renju Unit li kien illiberalizza s-suq fl-1999. Kien hemm ukoll organizzazzjoni żminijietna li ixxelluk li qalet li din il-proposta toħloq problemi għall-affordabilità u s-sigurtà tal-enerġija. Saħansitra l-eks-President tal-UHM Jesmond Bonello kien spjega b'mod sempliċi xi tfisser il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jilliberalizza s-suq tal-enerġija u kif twassal għal żieda fil-kontijiet. Lek jien għandi kumpanija privata, jien se nagħmel mhux nipprova nġib il-profitt, u lek inti ħatini prodott, mhux ħanżid fuqu u dak il-prezz intih lill-konsumatur. Issa lek jiena għan il-liberezza dis-sitwazzjoni, il-liberezza d-dawlu l-ma. Min ħajbati? Mhux il-ħaddiem? Madankollu din il-kritika kollha ma waqfitx li l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grek milli jibqa' jikkampanja favur din il-proposta li l-fatti juru li verament kompli tolli il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna. Tkellimna fuq xi ħaġa importanti ħafna. Tkellimna fuq il-liberalizzazzjoni tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Nemmnu fiha aħna